Il-Commonwealth se jwaqqaf fond tal-ġlieda kontra r-radikalizzazzjoni. Dan biex ikunu indirizzati raġunijiet li waslu lin-nies l-iktar iż-żgħażagħ għal din it-triq. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet taċ-ċogim fit-tmiem il-jum tas-Sibt. Il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat sostna li sfortunatament is-soluzzjoni bħalissa t-terrorizmu hija bil-fors intervent militari. Imma jnota li biex ikun miġġieled it-terrorizmu u r-radikalizzazzjoni jridu jkunu magħrufa raġunijiet li waslu għal dan u jkunu indirizzati, fosthom in-nuqqas ta' edukazzjoni u ekonomija dgħajfa. Propju il-ħsieb wara l-Fond kontra r-radikalizzazzjoni. F'din il-konferenza tħabbar ukoll fond bl-isem Climate Finance Access Hub, struttura fil-Commonwealth li ssaħħaħ l-aċċess għal stati żgħar u vulnerabbli fil-kwestjoni tal-klima sabiex jingħataw l-għajnuna. Hawn il-Prim Ministru tal-Mauritius Anerut Jagnot tenna li dan ma setax ikun iktar f'waqtu propju ftit qabel il-laqgħa COP21 f'Pariġi li se tindirizza t-tibdil fil-klima. Dwar dawn iż-żewġ fondi tkellem il-Prim Ministru Awstraljan li tenna li pajjiżu qed jgħin fl-attakki fis-Sirja kif ukoll se jkunu qed jgħinu finanzjarjament fil-Fond kontra r-radikalizzazzjoni u l-Climate Finance Access Hub. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-Commonwealth Kamal Sharma ħabbar li ċ-ċogiem li jmiss se jittella fir-Renju Unit. Huwa magħruf li ħabba raġunijiet ta' saħħa r-Reġina ma tistax tivvjaġġa fit-tul. Iċ-ċogiem fir-Renju Unit se jippermetti lir-Reġina tattendi. Sharma tenna li ċ-ċogiem qed tieħu l-inizjattiva li kemm tista' tgħin u ssaħħaħ pajjiżi żgħar u vulnerabbli biex anke huma jqumu fuq saqajhom u jelbu l-problemi li jaffaċċaw. Fl-aħħar nett ma naqax il-kliem ta' tifħir għal mod kif pajjiżna ħejja dan iċ-ċogiem.